L-Aġenzija Identità ma tippermettix il-ħażin u fejn ikun hemm il-ħażin din tirrapporta u tieħu l-miżuri. Tkellem dwar dan il-Ministru għall-Internu x-xogħol Byron Camilleri waqt li kienet jiġi intervistat mill-ġurnalista l-Malta Today Kurt Sansone. Il-Ministru Camilleri spjega kif din l-Aġenzija żiedet iċ-checks and balances tant li għandha fiħdana wkoll compliance unit bi skrutinju kontinwu. Meta mistoqsi brabta ma' każ ta' barranin li allegatament akkwistaw permessi ta' residenza b'mod illegali, huwa qal li kienet l-Aġenzija nnifisha li rrapportat lil dawn in-nies lill-Pulizija tant li diġà tresqu xi persuni l-qorti anke qabel ġew ippubblikati dawn l-allegazzjonijiet fil-midja. Jekk xi ħadd prova jgħid illi dal-każ qam jew l-Aġenzija Identità ċaqalqet għaliex kien hemm nitkellem dwaru, fatwalment ikunu skorretti. Illi huwa fatt illi l-Aġenzija Identità stess irrapportat u ttieħdu l-azzjonijiet li kien hemm bżonn jittieħdu. U da xi tfisser dik Kert illi hemm aġenzija li l-ħażin ma tippermettihx. U għacċaraw koll il-fat li ma sar ċaqli għax xi ħadd kellem dwaru, iżda kienet l-Aġenzija stess li rrapportat kull allegat abbuż. Brabta ma' diversi allegazzjonijiet dwar indirizzi ta' residenzi huwa qal il-persuni konċernati tresqu quddiem identità u l-housing kif ukoll ġew irrapportati lill-Pulizija. Il-Ministru Camilleri qal kif huwa dejjem kien trasparenti u dejjem tal-kummenti lill-midja, bl-istess mod jista' jingħata l-identità li dejjem wiġbet lill-midja u anke ħarġet diversi stqarrijiet. Semma wkoll kif dan xpruna spezzjonar kemm fit-toroq, fir-residenzi u fil-postijiet tax-xogħol, plan dejjem ikun li jwassal għall-ġustizzja. Brabta mal-barranin f'pajjiżna l-Ministru Camilleri qal li dejjem ingħatat informazzjoni kemm permezz ta' mistoqsijiet parlamentari u anke permezz ta' statistiċi tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Huwa spjega kif sa ftit ilu wara li s-settur tax-xogħol waqa' taħt il-kappa tiegħu kien inħass il-bżonn ta' tibdil fil-Labour Migration Policy. Il-Ministru Camilleri semma wkoll set ta' prijoritajiet għal kull ħaddiem f'pajjiżna fosthom li jissaħħu drittijiet jiġi miġġieled l-abbuż jingħata taħriġ għal kull ħaddiem kif ukoll inħarsu lejn il-ħiliet. Insaħħu id-drittijiet tiegħu. It-tieni prinċipju huwa favur stabilità u favur retention. It-tielet punt huwa it-taħriġ, l-upskilling u reskilling ta' kull ħaddiem li hawn f'pajjiżna. U r-raba' punt li huwa importanti ħafna li nħarsu aktar lejn skills-based approach. Meta mistoqsi dwar l-allegat abbuż fil-leża huwa qal li saru diversi rakkomandazzjonijiet li ġew implementati b'mandati kontra dawk li ma ħallsux iċ-ċitazzjonijiet fost l-oħrajn.